Mela, wara il moda minn ħaġa l-oħra aħna ndawru is-sitwazzjoni tagħna għandna sorpriża ħelwa ħelwa issa l-Carlos. U nitlob li Rachel tiġi ħdejja, Rachel hija preparata u lesta. All right. Li ħanamlu huwa dan. Carlos huwa mamma tfajnilu l-blindfold hemmhekk u mhux qed jara ma jaf ġara xejn mill-ewwel hawn, vera Karli, konferma. Nikkonferma 100%. Fajni fuq s-sġu u ġibna dal-props kollu. Aħna li ħanamlu għadan. Ħalli tinbidel ix-xena issa u Rachel ħatkun daqs li kieku għedha fi program televiżiv, program magazin. Meta daw li għamlu, daw li għamlu tal-li għamlu li għamlu sezzjoni edukattiva. Namela ċara dinja sezzjoni edukattiva ħatkun fl-imkien ma' Carlos, orrajt, ġifri ħatkun kollha kemmi edukattiva u fl-axħar mill-axħar se jkollna wkoll anke telefonata. Għandna set ukoll inbidel hawnhekk għaġi s-sufan għandek il-fireplace warajk u l-programm jismu Ma' Simpatika Rachel. Nilqgħukom għandha l-programm ġdid, il-mistieden huwa Carlos, ħanneħħru l-blindfold u ovvjament inti hija hawnhekk u ħadkun il-professjonista li ħad titkellem fuq l-ilbista taħt. Tajjeb bħala persuna illi twilidt fihom u għandek x'taqsam magħhom ukoll. Rachel, ħalli jitla' il-programm, ġingil żgħira ħafif. Sekonda. Inselmilkom, sinjuri, għal darb'oħra nilqakom fil-programm Ma' Simpatika Rachel. U llum fl-imkien miegħi għandi mistieden speċjali, mistieden li kulħadd jafu żgur mhux forsi. Mistieden li huwa attur kif ukoll ibiħ xi prodotti u llum infatti ħanitkellmu fuq dawn l-affarijiet. U fl-imkien miegħi għandi lil Carlos Farrugia! Grazzi tal-istedina. Kif aħna, Carlos, oraj? Għandek xi proġetti għaddejjin bħalissa? Bħalissa għandi ħafna proġetti għaddejjin, ħafna, ħafna. Semminna xi ħaġa, semminna xi ħaġa. Bħalissa qiegħed naħdem ovvjament biex nibdew nifilmjaw dal-waqt serja televiżjoni ġdida. Apparti jekk ukoll qed nippreparaw għar-rappreżentazzjoni teatrali li supposta li tis-sena l-oħra, anzi supposta li tis-sena ta' qabel. Alla jbierek, alla jbierek. Ma jħallix lira fil-pajjiż, kollox hu jrid jieħu. Imma insomma, illum ħanitkellmu fuq xi ħaġa differenti. Illum ħanitkellmu fuq xi ħaġa li żgur li inti l-iktar wieħed f'Malta li tifhem fiha u se nitkellmu fuq l-underwear, fuq l-affarijiet sa' taħt. Mela, tibda tgħidilna xi affarijiet? Ħanibdew b'xi ħaġa naħseb l-iktar xi ħaġa trajenti li jew li hija din sewwa. Isna deja vu, isna di għati nħossa. Mela, għandek eżempju, kif jista jintuża? Il-kelf mux għavu, ma jmux. Dakara, bazikament, kull ma tittamlu għaddaħlu minn si joxxellu għija jolli minn, jenna inti kparir t-libit mi xellu għija l-ewel, iktar kom, don bat, mux għalik, għax dan tal-irġil. Tal-irġil. Tifem peres li. Biex najdlek ħajkollin waqfek daqxej, pa naqra fil-qosora, għanna telefonata, forsi nieħdu naqra din il-telefonata. Għax xsatni, signor. Issa nkomplu għaddejjien, aħna nuhdu għost naħzdu. Hello. Hello, hello. Minn għanna fuq il-linja, please. Hello, professor. Program en isma il-panelli jiena mu biex edin ituni kif għal ta' qabel il-panelli kif taqrom kif qed ituk il-panelli qalbi mela kif konnet ngħidu il-panelli jistgħu jaħdu r-raġġi forsi jekk nilbsu naqra ma mhux qed ituni dejċin mhux qed ituni qalbi lili issa tlajt fuq il-bejt narhom. U sebt waħda ntaħdejja ħadetili, waħda. ċempiltila. X'ismek ħanini? Jiena Gina. Gina bħalommi jismek mela kemm minn Gina qalbi. Mela Gina kieku forsi tixtri xi wieħed bħal dan il-panelli. Eżatt. Il-panelli hemm dawk aħjar. Mela orjom naqra Carlos, orjom naqra inti għax inti tifhem ħafna aktar minni fejn jitlu dawn l-affarijiet. Għall-panelli hawn daw iktar jattu fimtu u jirċivux hemm x'fuq. U qed nara dan il-kbir. Jiena ġieli anke nonxorhom li seta' taħt mal-panelli ndendilhom ħajin x'fu malha. Għalhekk qed ngħidlek, u għalhekk qed ngħidlek danek.
ma tiftakarhom x'dak kont tiġi tixtri. Dawk bħaltija Iva. Eh, bħaltija dawk. Dawk importanti ddendilhom waħda waħda ħdejxu li xejn. Però kultant. Iżommu li ddem qegħdin. Eħe. Kultant. Mhux ta' kull dejjem. Żewġ affarijiet jew tikol inqas jew inkella tixtri sajs ikbar. Nissuġġerixxi t-tieni waħda. Okej. Prosett tal-programm. Jew inkella tistgħu taqtaw bl-imqas biex twessaw ftit sinjura. Aħjar tixtri, ħolar tixtri. Ħolar mala jissib minnhom daw buy one get one free ħafna drabi jkun. Unsejna l-leopard. Għajdinna naqra fuq il-leopard. Dakka fimni, mela tkun fil-ġungla importanti li tkun protett. Fimtu l-leopard u għal-iktar ħagġa li tista' proteġik. Għax tiġri ħafna. Tajjeb ħafna, xi kultant inti taf inti hu. Tagħmel naqra role play ta' annimal tugost ukoll. Minn hawnhekk sfortunatament għaddinna l-ħin, grazzi ħafna Carlos talli akkumpanjajtna llum u għal darba oħra nintaqgħu magħkom għada, grazzi ħafna. Proset, eh? Mortu tajjeb, eh? Mortu tajjeb. Vera tajba l-programmi ta' kuljum. Kenna dik il-telefonata, mux mistennija. Jieħan nitalbok u għahd il-sarriġ, grazie għalix. Inti b'emmek, għalli, b'emmek, għalix. Ma nafx ikkellim x'tajjeb jew le, manna persuna illi ħad ikkonferma l-na jessa. Ikkellim x'tajjeb jew le. Jekk bħiċ tajjeb, jo le? Ej, tkellim, ċaħna edukattiva kien. Ma dik il-mara provajt imbiħra. Una mela ċara, distazzjoni edukattiva, ovvijament. U xkall, ġifir importanti ħafna. Mela, ħan il-qamijaj lil-ħad klif, it-tfajla tijak Caroline! Datu għamel, babu, sifta kem mara fejni. Grazzi, tijabew, sa tijabew, sija, tijabew, saħanneħu. Għalli nersulkom naqrek għal poġġu bil-qeda, poġġu, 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 poġġu. Ikkonvinċenta ġifiri. Ikkonvinċenija u n-ringrazzjaw li ġiet hawnhekk. Jien nixtieq nisma' x'lewwel smajna li ltqajtu fil-knisi x'ġar eżatt għax għandi kurzita kbira x'ġara. Ħares li. Dak bażikament kien qed nisma' quddiesa sib flgħaxija mal-ħabiba tiegħi. U ovvjament il-qudisa kienet ġa bdiet sewwa u kombinazzjoni kien hemm żewġ siġġijiet available qoddimi. Daħal, neżalġilek, poġġalġilek fuq is-siġġo ta' ħdejja. Insomma, taf inti qudisa bdiet u wasal il-moment tal-paċi miegħek. U dan ador u qal il-paċi miegħek għetlu miegħek ukoll. U ovvjament kombinazzjoni kien il-ħabiba li kien magħha ġifier dan kien jufa. Ġifieri insomma għaddiet il-qudiesa, tqarbinna, lestejna, fu fl-aħħar ovvjament dor, tkellem il-ħabiba tiegħi għax kien jufa, friend in common. U minn hemm insomma. Bdejt nimxi lejn minsiba warajja, nimxi lawn. Għaxu jagħmel iżba. Żgur indunajtu minn kif titkellem, il-laċċent tagħha inti minn fejn inti? Mill-arb. Mill-arb u nsellu għall-lawċin kollha. Viva lawċin! Kemm nuħu gost, hekk nara tfajla u nisma' tfajla titkellem hekk dan il-laċċent vera sabiħ. Kienet waħda mill-ewwel affarijiet li laqtuni ħafna fiha wkoll. Għax titkellem bawċi fuq ġili għas niftiemu. Vera. Mux issa drajt, imma l-bidu ġkina tajd li ċertu għaffariet u najd li għaxinu, tajd li xaħna lawċin, dil-ħagġa najdu għek, fim? Eh, pal per eżempju xiex. Ejdi li minn dejn. Akkislu. Ta' fuċi ni akkislu. Akkislu? Għanajd il-kom di ta' malajmel, għakonna għadna fil-bidu, jena u Caroline. U edin, ovvijament, jgħat għanda il-post taħħat, naraw television, konna dak il-romantiċizmu tal-bidu, mhux għax warandu jie, għafta ġifiri, imma. U jie, dit torqod hekk, dit. Abad għannas waqt il-television, insomma, bdiet tgħid li akkislu, akkislu bejn. U jien akkislu moħħi mar mod oħra fint. Għaddi qed takkislu x'qed tfisser jien. U mbagħad reġa' tqalt li akkislu. U jiena diġà moħħi qed jiġri bija ma mbagħad akkislu ġifieri baxxilu t-television. Eh, all right. Tal-lim ġdida, tal-kelma ġdida. Ma mela toqgħod tifhem ġi ġejjem il-kelma akkes, baxxi, ġifieri. Hemm ħafna kliem, ħafna kliem sabiħ. Ġa kemm tal-limt ukoll anke għal. Tantu hekk li fil-play li jmiss jekk il-bambin irid issir nista' ngħidha vari.
Għalzi minn il-ġemal gbira li jimis. Jekk għalla jri. Għax ġiġaġġi ġit posposta minn sena għall-oħra dittilet wahda, jem karatru minnom li ħajkun għawġi. U għetti kawġi għani jiex. E, mux ħattu minna? ħattu minna jem kien di? Le, karatru kien motu, mbata t-tilada namlu ħawġi u t-kawġi għani jiex. Xtajdlu kerek, x-mestaċ xtajdlu l-Karlos? Ħares li, għaddi ħmessa. Najdu nħobbu ħafna u li għam very proud of you. Mun ixtiq lek dak kollu li ovvjament ixtaq qalbek. Thank you. Love you too. Ċeħlew. Grazzi ħafna l-Karolelli kienet il-kompliċi. Sorpriża ta' vera kienet, eh? Kienet il-kompliċi ta' smajtu inti kif marek jitkellem fuq l-affarijiet? Biex ibbieħ l-ewwel jieħu. U minn prodott wieħed jipprova jbih li. Eh, rajt, ux fih. Kif ġaramija, kuf l-axar mill-axar, għadek, eh? Isma, għadħal esemdek, għaxġom għatik kollu ċin hopna bil-għajn, għaddina r-reklami, għajdilom inti għek blawċi, kellimu mill-mazzu blawċi, bqaw maħna, għax fadal ħafna sorpriz, fiklim, għak għajdilom, għal esem. Bqaw maħna, għax fadal ħafna sorpriz, zbieħ, u ta' interessanti ħafna, narawkom iktar tort. Vince Towners, besta ta' ti opportunita u koll, il-negotiators biex jaħdmu ma'kom, għal dawk li jixtiqu jitlu ma'kom, imma kif u x'tagħmlu eżatt, spjega li nafuha.